fl ewwel budget li kien ippreżentat wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek kien qal li l-impenn tal-Gvern li naqqas il pista d dejn ma kien ser jieqaf ji Jirriżult iżda li minn dakinhar sallum il pista d dejn minn flok naqas kompla jiżdiet. Tant il waqt li fl-2008 il pista d dejn kien ta' 3.5 biljun euro, illum dan telaq għal 4.5 biljun euro, zidata ta' biljun euro fuq medda ta' 3 snin. Fl-ewwel budget wara l-aħħar elezzjoni ġenerali Tonio Fenne kien ukoll il wieħed li dejjem jiftakar illi li noli jfisser spiża ta' hemm li tfisser li l pajjiż għan anqas fondi xi ddedika l ħtiġijiet tiegħu. Fil-fatt mill-aħħar elezzjoni ġenerali sal-lum il-Gvern ħareġ 700 miljun euro fi fuq id-dejn. Dan ifisser li bħala medja ma' kol jum li qed jitħallsu mal 550000 euro fi fuq id-dejn il-nefqa fuq il-maxijiet fuq id-dejn hija darbaw u nofs iktar qawwija min-nefqa rikorrenti fl-edukazzjoni u hija erba' darbiet iktar qawwija min-nefqa kapitali ta' natura soċjali u min-nefqa kapitali fuq investiment produttiv maħsub biex joħol olimpjigi. Skont mira il Tonjo Fenek kien ħabbar fl ewwel budget wara l-aħħar lezzjoni ġenerali f 2008 minn din is-sena jiġifieri s sena 2011 il-Gvern minn fuq kellu jibdej lura d-dejn dan kalli jwassal biex il-flus minn fuqa fuq l maxijiet fuq id-dejn jintużaw b'mod ħafna iktar effettiv. Ma dana kollu stqarrija maħruġa mill uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika ftit tal-jemilu biss turi edhi bil-kontra tal-mira li kien il Fenek bejn l-ulju ta' s-sena l oħra u l-ulju ta' din s-sena biss id-dejn izdiet bi 300 miljon euro.